Marċi, briju, naru tiżin huma dawn li jagħmlu l-festa, iżda huma dawn ukoll li jirrikjedu bosta xogħol, preparamenti u permessi. Sal-lum, wieħed trid jibda minn kmieni durant entitajiet differenti biex iġib permessi separati. Iżda mill-jiem li ġejjin jista' japplika għal kollox fuq pjattaforma online illi qed issejjaħ bħala one-stop shop għal festi. Rappreżentant legali tal-organizzazzjoni li qed tapplika l-permess tidħol jew jidħol bil-EID tiegħu jew tagħha u jkunu jistgħu jsegwu l-applikazzjoni biex propju jingħalqu t-toroq, ikun hemm assistenza, dak kollu li hemm bżonn fejn tidħol fejn jitlu t-toroq bażikament u l-preparamenti ta' festa. Din l-inizjattiva twildet wara laqgħa pubblika li saret lejn tmiem l-2024 illi matula l-membri tal-komunità marbuta mal-festi kienu stqarrew li l-proċess ta' permessi kien qed isir dejjem aktar komplikat u kien jinvolvi bosta ġiri u entitajiet differenti. B'reazzjoni għal dan, il-Gvern ħad deċiżjoni li jiżviluppa u jimplementa dan is-servizz biex jiffaċilita l-proċess u jippermetti lill-organizzazzjonijiet volontarji jikkoordinaw il-festi b'mod aktar effiċjenti. F'dan l-istadju, il-proċess se jkun jgħod tal-kisba tal-permessi f'dak kollu marbut mal-festi għajr l-aspett pirotekniku illi ser ikun marbut ma' stadju ulterjuri ta' riforma. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għalli l-Gvern dejjem għamel mezz li jisma' x'għandu xi jgħid il-pubbliku u din l-inizjattiva hija prova oħra ta' dan għax ftit xhur biss wara l-ewwel laqgħa saret ir-riċerka x'xogħol meħtieġu l-investiment sabiex ħajjet il-volontiera issir aktar faċli. Il-Ministru għall-Affarijiet Interni, s-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri qal li fis-sena fil-lokalitajiet Maltin u Għawċin l-Pulizija tikkoordina madwar 700 permess għal festi tradizzjonali u funzjonijiet reliġjużi. Qal li waqt li l-proċess tradizzjonali se jibqa' aċċessibbli għal dawk li jpreferu l-karti, is-sistema online ser issarraf fi proċess aktar faċli u inqas burokratiku. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Ġivelli qalet li l-Gvern ma aġixxix waħdu, iżda konsulta b'mod estensiv mal-partijiet kollha interessati sabiex ikun assigurat li tinstab l-aħjar soluzzjoni possibbli. Fl-jiem li ġejjin se jiġu organizzati wkoll sessjonijiet ta' informazzjoni u taħriġ sabiex jgħinu lill-utenti jsiru aktar familjari mas-sistema fil-waqt li jinkoraġġixxu l-użu tagħha mingħajr ixkiel.